Kienu bosta dawk li kundannaw in-nuqqas ta' azzjoni mill-gvern sabiex titjib is-sistema tal-ġustizzja f'pajjiżna. B'sens kbir ta' frustrazzjoni, partikolarment minħabba tul eżaġerat ta' żmien li qed jittieħed sabiex jibdew proċeduri kriminali jew ġurijiet. Din il-kontroversja komplet tikber wara l-bejl li jingħata Jorgen Fenech fl-aħħar jiem għalkemm bosta rrimarkaw li dan ma kienx każ iżolat. Din id-darba kienet Daniela Pandolfino illi tkellmet pubblikament, oħt Chris Pandolfino, illi kien inqatel f'każ ta' omiċidju doppju illi seħħ kważi 5 snin ilu fejn hu flimkien mal-partner tiegħu Ivor Maċjowski inqatlu brutalment fid-dar tagħhom f'Taslima. Oħt il-vittma stqarret fuq il-medja soċjali illi s-sistema hija totalment imfarka, fejn fakret illi dawk akkużati bil-qtil brutali ta' huwa u l-partner tiegħu huma eligibbli għal ħelsien mill-arrest 50 xhur. B'wieħed minn dawk akkużati kien diġà ingħata l-ħelsien mill-arrest wara l-omiċidju. Pandolfino b'niked kbir stqarret li issa għaddew kważi 5 snin u l-familja ma tafx kif se tkun qed tgħix ġala darba l-akkużat jingħata l-ħelsien mill-arrest, fejn spjegat illi laħa anka miet missierhom mingħajr ma ra ġustizzja għat-tifel tiegħu. Hija insistiet illi s-sistema falliet lil bosta b'dawk milquta jsofru għal snin twal. Matul l-aħħar jiem wara li Jorgen Fenech ingħata l-ħelsien mill-arrest 5 snin wara li ġie akkużat bl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, kienu ħafna dawk li esprimaw id-diżappunt tagħhom għal fatt illi s-sistema mhux qed issarraf f'ġustizzja u li l-gvern mu jagħmel xejn sabiex itejjeb din ir-realtà. Fil-fatt fl-edizzjoni tal-Ħadd il-Gazzetta Malta Today qalet bl-aktar mod ċar illi l-gvern ilu sentejn illi wiegħed riforma fis-sistema tal-ġustizzja, iżda huwa evidenti illi raqat fuqha.